Is-Sibt kien it-tieni jum tal-votazzjoni bikrija fl-elezzjoni għal kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, early voting li ġie fit-tmiemu kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-votazzjoni komplet fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u anki fis-sub headquarters f'ta' Sanat. L-early voting fetaħ propju fid-9 ta' filgħodu li ma' proċess mexa kif kien pjanat. Fost dawk li votaw kien hemm l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Kif jipprovdi l-istatut tal-Partit Nazzjonalista, il-Kummissjoni Elettorali organizzat il-votazzjoni bikrija ta' din il-ġimgħa għal dawk il-membri tesserati li għal xi raġuni ma setgħux jivvotaw fil-jum propju tal-votazzjoni. Madankollu kull tesserat eliġibbli biex jivvota seta' jażel hu l-ġurnata u l-post tal-votazzjoni fejn jixtieq jitfa' l-vot tiegħu sew f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Sabiex issa kollox jinsab lest għal jum il-konvenzjoni tat-tesserati fis-6 ta' Settembru, il-ġurnata li ser ittemm dan il-proċess u li ser twassal biex il-Partit Nazzjonalista jeleġġi kap ġdid minn fost it-tesserati. Fis-6 ta' Settembru fil-jum propju tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista ser ikun hemm varjetà ta' postijiet ta' votazzjoni fid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà, il-Gażini tal-Partit Nazzjonalista tal-Imġar, Ħalsafi u Ħaltarxien, apparti li ser tkun qed tkompli wkoll il-votazzjoni f'ta' Sannat Għawdex. Il-postijiet ta' votazzjoni il-ġimgħa d-dieħla jiftħu fid-9 ta' filgħodu kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex, filwaqt li f'ta' Sannat il-vot jalaq fil-5, f'Malta jibqa' għaddej sas-7. Wara l-eluq tal-votazzjoni Net Television u Net FM ser ikunu qed iħabbru r-riżultat waqt xandira speċjali li ser titwassal dakinhar. Din l-elezzjoni qed tkun ikkontestata minn Alex Borg u Adrian Delija li tefgħu in-nominazzjonijiet tagħhom wara li għaddew mill-proċess ta' verifika immexxi mill-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista.